Il-Gvern identifika proponent preferut għal proġett li għandu jsir fuq is-sit tal-White Rocks u n-negozjati miegħu għandhom jibdew dalwaqt. Żvela dan il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona fil-Parlament. Cardona qal li l-għanewlieni ta' dan il-proġett huwa li jattira turiżmu ta' kwalità superjuri u kif ukoll li tinbena lukanda ta' 5 stilel, b'faċilitajiet li wkoll ikunu ta' kwalità superjuri. Dan il-pass huwa wieħed mill-aħħar stadji ta' talba l-proposti li l-Gvern ħareġ fl-2014 u li oriġinarjament għaliha kien hemm 11 proposta. Fost oħrajn, il-Fakultà tal-Arkitettura tal-Università ta' Malta kienet ġiet mitluba tipprovdi parir lil Privatization Unit fl-abbozzar ta' dokument li sejjaħ għal-proposti. Dan dwar aspetti varji ambjentali tal-proġett, inkluża rakkomandazzjoni dwar l-użu tal-art pjanata għal dan il-proġett. Is-sejħa tal-White Rocks Malta tenfasizza fuq l-aspett ambjentali u kif ukoll tirrispetta l-prinċipji ta' Natura 2000 u l-iżvilupp sostenibbli tal-Green Practices fil-proċess ta' kostruzzjoni u żvilupp. Chris Cardona qal li l-proġett tal-White Rocks Malta għandu jservi bħala mudell għall-iżvilupp a favur l-ambjent.